Vetrina tal-prodott lokali u ċelebrazzjoni ta' ħidmet il-bdiewa, is-sajjieda u r-raħħala. Dan kif il-President tar-Repubblika Mirjam Spiteri de Bono fl-ewwel attività uffiċjali tagħha tat bidu għall-Agrifer fil-preżenza wkoll tal-Ministru għall-Bidja, s-Sajt u l-Agrikoltura Anton Riafalo u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajt. L-Agrifer se tkun mifruxa fuq jumejn taħt it-tinda tal-Malta Fairs and Convention Center l-MFCC bis-sem ta' diversi eżebituri u stands. Il-fira tinkludi fiha mhux biss dak kollu li għandu x'jaqsam mal-bidja u s-sajt, iżda wkoll iċ-ċans li wieħed iduq u jixtri diversi prodotti tal-ikel li jara diversi annimali kif ukoll jieħu sehem f'diversi kompetizzjonijiet fosthom brabta ma' tissiru l-annimali. F'din l-okkażjoni il-President Spiteri de Bono tkellmet ma' tfal u żgħażagħ preżenti li kienu ġejjin minn diversi skejjel madwar il-pajjiż. Tkellimna wkoll ma' wħud mill-eżebituri li trattaw il-ġid li tagħmel din il-fira għas-setturi tagħhom. Federazzjoni Krixtura Nsaba Konservazzjonisti għall-ewwel darba qed nipparteċipaw waqt l-Agrifer dan għaliex konna naħdmu fuq proġett ta' ktieb li huwa pubblikazzjoni li għandu 30 riċetta minn chefs lokali li huma bbażati kollha fuq kaċċa sostenibbli. Fl-istentana l-lowħa nawguraw il-Kooperativa Nacho Mus. L-Agrifer hija xi ħaġa li turi il-prodott tiegħek li tkun qed tagħmel u l-prodotti li jkunu qegħdin speċi kif taqbad tajt, Maltej li ħadd ma jkun jaf bihom. Min-naħa tad-Dipartiment tas-Sajt għamilna stand fej qed niċċelebraw ix-xogħol tas-sajjieda, ġifieri hawn diversi rkabti differenti, hawn ukoll ritratti tal-ħut, għandna dokumentarji mixawlin ukoll biex in-nies jistgħu jiġu jarawhom. Nippromovu l-prodotti lokali kif għandna hawnhekk għandna prodotti li ġejjin min-naħal, naħal tal-għasel, ġifieri xema, xorb. Il-Ministru Riafalo tkellem dwar kif l-Agrifer isservi bħala esibizzjoni għar-raħħala, is-sajjieda u l-bdiewa lokali. U għalhekk aħna nappellaw lill-poplu kollu ejjew l-Agrifer. Taraw xogħol kbir li jagħmlu bdiewa raħħala u sajjieda tagħna u anke taraw l-ikel tajjeb bnin li huwa l-ikel Malti wawċi. Dwar dan tkellmet ukoll is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajt. Permezz ta' diversi attivitajiet għall-familja kollha se nkunu qegħdin nesponu ir-realtajiet li anke jaffaċċjaw il-bdiewa s-sajjieda u r-raħħala tagħna sabiex propju jwasslu il-prodott lokali fuq il-platt tal-konsumatur.